Lejja l-għati jisobija b'qalbi kolla
Nubiti taħħiti kolla. Jisobja mulli għalġenna li t-lift u għal-infern il-baħt. Ma fuq kollox jisobja xreċ li k-offenditek. Jinti kollu ktiba u ħanina. Hobbok mulli għan hobbok fuq kollox. L-lum l-qoddim bil-għajnuna mqadsa tijak. Ma nidnibx għattu għattizziet. L-amur fejdari nidnib. Sna naħrab dak kollu li tal. Waqqani fitnub. Iħenna li naħalla li jista kollox. Jaffrinna d-nubijietna u jwassalna għal-ħajja ta' dijem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Antifona bil-mifqa. Ifirħu l-Ġerusalem u tennew bija, intom il-kol ħabib tagħha. Aqbżu bil-ferħ, intom il-kol samtu s-swiet il-qalb magħha. Hekk intom tifirħu u tinklew bil-faraġġ tagħha. U disa qed innofruha għal Giuseppa Farrugia. Nitolbu. U għal inti mod tal-għaġib terġa' tħabbib miegħek li bnedmin permezz tal-verb tiegħek. Għamel il-poplu Nisrani jitħejjab qima kbira u fidi mħeġġa. Biex jiċċelebra l-festa solenni tal-Għid u di tal-mamuha bibnin Ġesu Kristu sina li huwa Alla. U miegħek jiexu jsalta fl-imkiema l-Ispiritu Santu għal-dejjem ta' dejjem. Noqgħod mill-qiegħda. Qari mit-tieni ktieb. Għal mettini ktib tal-kroħ. F'dak iż-żmien, il-kbarat kollha tal-qassisin tal-poplu komplew jiġu u jagħmlu d-diżiżijiet kollha tal-ġobs. U niġsu t-tempju tal-bnejn li hu inqates Ġerusalemm. U billi ġibu ħassna mill-poplu tiegħu u mill-amara il-mulej għandha tmissir jiedu. Kien ta' sikwin jibadu jittibom bil-messagġi għati. Iżda għu ma' kienu jittibu bil-bibawtiti, imma problemi u jikasbu l-profetiti. Sama saħna t-kolla tal-mute għal-bobuti. Ek, nima se ta' uxjen suwa għak. Uħadullu jittempju ta' ġarfu jiswa ta' ġemżan. Ta' u jittab nil-palazzi kolla u għek, erdumna kulla kella presjus. U daw li ħensu l-erda ta' xaħi, nafu kodonsu, eżidġon li jemabilon. U baqaw suġġetti għamil u għalli, samaġiħu għahdu fuqo il-Persjan. Ek sef dak li għala għala fuq ġeremi. Sakek għaw li għal il-mistrieħ ta' sibtijina ma tinħadimx l-art iżmin kollu tal-ħerba sa ma jgħaddu sebgħin sena. Fl-ewwel sena ta' ġieħu sultan tal-Persja biex isseħħ il-kelma tal-mulej li kienet qed tgħid fuq Ġeremija il-mulej għall-ġieħu sultan tal-Persja. U dan xandar proklama fis-salta tiegħu sa ħalsitha bil-miktub li kienet tgħid. Dan jgħid ġieħ sultan tal-Persja. Il-mulej għandha tas-sema tagħmel fidejja s-sabri kollha tagħha. U hu abbad li bdejju Ġerusalemm li f'Ġuda. Kull min minnhom huwa mill-poplu tiegħu ħajkun il-mulej u jibqa'. Il-kelma tal-mulej. Jeħed il-sieni ma s-saħħ ta' ħalq, jekk ma niftakarx fih Ġerusalemm. F'xahar tixbajja ta' kulla, hemm għadda bil-qiegħda u kemm, aħna niftakru f'sin. Ma s-siġar tagħmlu taħ dendilna minn ċerti tagħha. Jeħed il-sieni ma s-saħħ.
Hashem, dau vreia suma, calbuna mal cu tocia, dau vreia maxuma, stelea mila, ala ta fe, anul, mila ala si. Che Cristo ha lato con lei fatto con la mia, ti bisti di la mia, gli ha in salita, Gerusalemme. Я хелесин масак тахал, як ма нефтакарш фи, як ма нисомши в Джерусалим, ил фоу мику ил фиат ти. Аре ме летра масак тахал, господу ме нефеса. Хути, ала, ала фелхнима ти, бисак тахал ил хабба кбира, ил бихар, متاهت کن ما بین محبت فرقمیت ما تا راه یجی فرقی ما بیست بگیرانسیا این تون سر آیین ما بین و ایت نفس ما بین ما کریستو جسم بیشیم نفس بدهی بچه ای لا نبلا ایس لا گرانسیا تی بیتیه ما لیبرا ما تو کریستو جسم این تون سر per versarti o da mus be sahata e ma donda mus blodi bis hatta ti anta ho ti mahloba fi kristu jesu bis na lo ta li alla fei min abe li alla il kalma ta Min Ġesu għal Nikodemu. Kif Mosè refa s-seb fil-deżert, għak jeħtiġ li kum mefu bin il-bnidem. Xkun min jemmen fiħ, ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax għal lek għab li d-dinja tal-ibnu l-wahdini biex kull min jemmen fiħ ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għaxħalna ma baħx li fil-dinja biex jamil ħaq mid-dinja. Imma biex il-dinja s-salva. Permezz tija. Min jemmen fiħ, ma jkunx kundannat. Iżda min ma jemmix waġa kundannat, għax min minx fl-isem tal-iben l-wadin it-ħalla. U l-ġudizzju għadan, li dawlġi fil-dinja, Imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażin jobod id-dawl u ma jersax lejn id-dawl biex emilu ma jinkexefx.
Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn it-tawla biex juri li hemm Alla f'imilu. Il-kelma tal-mulej. Kienu qed iseguna din il-ġimgħa l-eżerċizzi di l-omelija tkun il-konklużjoni tal-eżerċizzi li smajtu. Il-Vanġelu tal-lum ikellimna ċar bħalma Mosè tal-asseb fid-deżert jekk jagħtix li bin il-bniedem ikun menfuħ il fuq biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkun il-ħajja ta' dejjem. Ġġerra fi żmien Mosè. Għaddejjem id-deżert u l-poplu l-Udi beda jgerger. U joħodha kontra Alla u kontra Mosè. U Alla permetta li s-sriet jikdmu il-poplu l-Udi u bdew imutu. U Mosè dħal qudiem Alla għall-poplu tiegħu. U Alla għallu għamel seb tal-bronż. Kull min iħares leħ. U kull min ikun migdum u jkun qiegħed jistenna l-mewt. Jekk u jħares lejn dan is-serb tal-bronż. Ma kek u kontijen, nammen minn kollox biex ek jista jkun narraħda n-ser pek jinkun ingdibt, muxek, biex ma muċ. U ċessu juża dan il-paragon. Bħalma Mosè tal-seb fil-deżert, seb tal-bronz. Ek jeħtiex li bin il-bniedem biex kull min jemmen fih. Ma jmuċ zaqolu il-ħajja ta' dejjem. U allura jekk jiena jikdim nis-serb u qiegħed immut ma nħaris lejn dan is-serb tal-bronz ta' Mosè. U jekk jien qiegħed naqa' fil-ħażen u fid-dnub kull ma qed jgħid li huwa ħares lejja jiena s-sallab tal-ik. Ersab lejja u emmen fija. U inti tinħeles mid-dnub tiegħek. Din il-ġimgħa tkellimna ħafna fuq x'inhuma d-nubiet tagħna u dħalna ftit anke fid-dettall kif għandek tieħu bl-ikbar serjetà is-sagrament tal-qrar. Niftakar li meta kont għadin isir saċerdot kont l-ewwel sib tax-xahar hekk min jisser żbale kienu dak iż-żmien kienet jiġi organizzata lejla ta' talb għall-kleru. Dak iż-żmien kienet tkun fejn konna mmorru fil-parroċċi kienet tkun ippakkjata u s-saċerdoti kienu iqarru waqt li tkun għaddejja l-quddiesa l-adorazzjoni.
Uniftakar jena bis-sultana mort fil-konfessinarju kontadni ħanidra xit fisser tqara fil-konfessinarju għax trid tidraħ ftit il-konfessinarju. Tajjeb, minn banda tisma. Mbagħad minnaħa l-oħra trid iddur u titkellem. Tiftaħ il-bieba u titkellem. U niftakar bdejt inqara. L-ewwel persuna qalt li d-nubiet tagħha. U sakemm qiegħed indur x'tismagħha u mbagħad id-dur sakemm indunajt li d-dur ma kienx qed tismani. Għaliex kien għaddej il-qudiesa ma smatnix u ndunajt li dejt telqet u kont għadni magħha. Ma qarar ma tajtix l-assoluzzjoni, ġiet id-din waħda u għamlet l-istess u jiena qed asnaf x'kan naqbad nagħmel qed nidra ftit inqara fil-konfessinarju. Tajjeb niftaħ. It-tielet waħda rridet l-istess, tajjeb, u kif ħa nibda nitkellem intu ngħid qed titkellem u jiena dak li qed ngħidilha mhux qed niftehmu, ħriġt mill-konfessinarju dort tabtabtilha fuq spallija għand li x'ħallini ħallini qed inqer tlejna s-saċerdot. Għedilha ja nsibu post. Kemm importanti u f'din il-ġimgħa spjegajtilkom mhux biss biex aħna nkunu nafu id-nubiet tagħna. Imma kemm irridu naħdmu id fit mas-saċerdot biex nirċievu din il-qawwa, din il-grazzja. Intom tafu li jien kemm il-darba nuża l-espressjoni għall-konsagrazzjoni. U hija vera. Iss fil-mument tal-konsagrazzjoni is-sema u l-art jingħaqdu flimkien. Id-dinja titrijed quddiem dawk il-momenti. Is-sema u l-art tingħaqad flimkien. Fis-sagrament tal-qrar mhux biss is-saċerdot, għax fil-konsagrazzjoni huwa s-saċerdot li f'dak il-momenti aħna nkunu qegħdin nipparteċipaw, qegħdin naraw, insegwu, qegħdin nitolbu, ma fil-momenti tal-kliem tas-saċerdot hemmhekk is-sema u l-art issir ħaġa waħda. Fil-qrar għaliex qawwa. Fil-qrar issa mhux biss is-saċerdot, imma fis-saċerdot fil-mumenti tal-qrar mod partikolari fl-assoluzzjoni hemmhekk ukoll qed jerġa' is-seħħ bejn is-sema u bejn int il-bniedem il-penitent. U f'dawk il-mumenti dak kollu li ġara fis-sagrifiċċju tal-qudiesa, dak kollu li ġara fuq is-salib, dak id-dem li Ġesù xerret għalina l-koll, sal-aħħar qatra ta' demmu, f'dawk il-momenti qed terġa' is-seħħ. Dak id-dem huwa prezz enormi. Int qiegħed titnaddaf, tinħeles, tinħafer mid-nub tijak. Xkobar. Xkobar. U kemm importanti għalhekk l-individu, l-penitent li se jirqer, kemm importanti jipprepara tajjeb. Jiena tkellimt ħafna fuq din il-ġimgħa qed nagħmel tiegħi summary tagħha, tkellimt fuq kemm importanti li inti taraf id-nub tiegħek. Ovvjament hemmhekk trid jiddispjaċik. L-emozzjoni xikultant, l-emozzjoni tagħna fil-qrar. Jiena qabel kont nitkellem u ngħid il-qrar taf kif sar. Bħal papagall. Tgħid id-nubiet blament. U tibda minn minn tkun żgħir, jiena ġieli nkun qajt inqara l-itfal, minn jaf kemm il-darba qara l-itfal hawnhekk.
U jibda l-lista ta' soltu. Ma bdejċ il-mama, ma bdejċ il-homework. Nejdu għiet fil-sajf, jiskużani, fader. Għax tanti kun drablament. It-tfal. Għax kultant anke wkoll aħna inqerru blamment. Mela blamment, tgħidla tal-indiema blamment. Tajjeb, tisma' saċerdot jgħid la soluzzjoni blamment, xi kultant tant jaġġi la għaskun taf x'inhu jiġri, niftakar darba minnhom ġieli qarart naħseb hawnhekk. Nisma' jkunux jafu eżattament u jaħsbu waqt li inti qiegħed tagħti la soluzzjoni jrid jgħid xi ħaġa u ma jafx. Allora jibda jgħiduk ġuġu. Hekk x'qed titgħamel. Li suppost li tnejt xi ħaġa hawnhekk. Le ma tittej ċej, tirċivi. La soluzzjoni blamment, u bat kif tirċiċa, fade xnejt blamment. U għed s-lmu għatisa, u għed ċaħġa. Ta' jiepek xek tiprofa tispiega l-on ftiċ, u kultan ġili jena niprofa na t-da xe jossu penitenza differenti, u nejdlu dak li kum nissara. U paċenzja sejra l-qudis, waqt il-konsagrazzjoni, t-lawna meċi 3 minuti nispiega l-u, u bat kif tirċiċa, fader ma dajt nix l-penitenza. Mur, għamel mis-sejt, mis-sirna u slima. Blamment, et nindunaw kem għanna bżon li jahna nifmu eżattament xinu jiġri waqt dan il-sagrament daqsek għawi il-sagrament ta' qrar. Mela, inti tit tindem. Kont et nara l-lum il kif kien jiġi amministrat l-antik qabel il-konċilju il-dan il-sagrament. L-atta l-indiema kienet tinat qabel. U kem tam il-fosta. Inti suppost meta għrafti id-dnub tiegħek qabel ma mort tqer, għrafti id-dnub tiegħek, għamilt mhux hekk, għamilt l-atta l-indiema wetta, preparajt, u jien għedtilkom kif għandkom tippreparaw, tajjeb, u mbagħad tmur għandi s-saċerdot. L-ewwel ħaġa hija l-iktar importanti hija li inti taraf id-dnub tiegħek u hemmhekk tkun titarbel li l-ek nifsek, tittuża l-eżami tal-kuxenza li aħna kemm il-darba nasmu, tajjeb, mhux biss trid iżżomm bilanċ, mhux biss taraf id-dnubiet tal-passat, imma anke wkoll id-dnubiet tal-preżent u hekk għandi kumment żgħir. Qed nara ħafna nies hawnhekk inatfu. Inti meta tara qbuda fuq, tgħidi l-qbuda ħanna tara xi kif ħanneħħiha. Ebb inti mhux l-qbuda tit. Inti l-brimba titneħħi. U d-dnub xi kultant ħsibna biex inneħħu l-qbuda u m'għandunax x'inhi vera l-brimba. U issa kien tistressjata biex xogħol li qed tagħmel u tlaħħaq ma mitter f'ħaġa. Kif jgħid l-espressjoni bil-Malti malla u max-xitan. Stressjata, mhux bil-fos, kif xi ħadd ħajmissek, bum, tisparkja. Mela inti dik hija l-brimba tiegħek? U jien m'għadniex 20 sena u ta' 30 sena, nista' jiena nkun il-karozza nkollu għaddejja. Bil-first u s-second ħa naħraqha. Għandi bżonn nieqaf tit-taċċetta. Issa kbirt m'għadniex li kont hemm bżonn. Tajjeb, inwaqqaf ftit ir-ritmu. Taf xi kultant dak ikun id-dnub tiegħi. Hemmhekk trid tgħidu. Jien 60, 70, 50, m'għadniex 20. Dak huwa d-dnub tiegħek għax minn hemm qed joħroġ kollox. Jew m'inhiex qed nitlob. Jew għadni ma ċċettajx il-marti u żewġi kif inhu, allura kif kull ħaġa. Pum, nisparkjaw, trid taraf il-brimba tiegħek. Mela dak huwa l-ewwel parti li aħna tkellimna ħafna fuq din il-ġimgħa, taraf id-dnub tiegħek. U hemm dik il-lista tal-10 kmandamenti li inti tista' segwi. It-tieni pass huwa minn t-enfasi ħafna fuqha din hija kif tistqar bnubietek. Mela f'muni tajjeb. Mhux wassala d-dnub, għax kont qiegħed insuq, imbagħad ħareġ li wieħed, tajjeb imbagħad indunajt li qiegħed tard, imbagħad bdejt nitkellem. Inti rrabjajt, dak huwa d-dnub tiegħek. Ħafna minna meta nqerru
Min għalina, jina ġili, nuża, nintaqama xinu, għara fadu, tittismani. Tittismani, għax, tittifimni li li. Smajtek il-rabbi, għajt ma fufetot ta' mill-istoria sħiħa, kif, mela inti importanti li tistqar id-dnub tiegħek kif inhu. Mhux ġalek, mhux tajjeb il-konsegwen għax hemmhekk qed taħli il-ħin tiegħek u ta' saċerdot hawnhekk nammira ħafna jien. Li meta kont għax ma tanċatni għaliex iġeni ma tanċija tajba li tqarar fil-konfessjonarju faċilment imrat. Ovvjament dak fuġġu tajjeb it-tqiet eżatt jiħġu fih, jiġifieri dinha. Imma fis-saġġa fil-konfessjonarju in-nies tant kienu jqerru ċari d-nubiet. M'hemmx ħafna tajjeb issa jew għax ikunu għarkub tiegħhom jew ma nafx. Jew għax indunaw l-oħra qegħdin jistennew. Hemmhekk mela inti meta tmur tqer inti trid tuża ħafna. Tajjeb l-erf tiegħek u trid titgħallem tqer. Ħafna minna nara lejkom kemm tgħallimtu tqerru. M'hemmx għal fejn ddum, żewġ minuti, tliet minuti, ħames minuti qed tistqar id-dnub tiegħek wieħed wara l-ieħor. Preparaj tajjeb, ktibthom fuq karta ċari jew fuq il-mobile u jkollok il-karta l-oħra biex inti tagħmel referenza. Mela dik hija importanti hija l-istqarrija. La soluzzjoni. X'qawwa. Dak huwa l-mument fejn int veru qiegħed titlob. Bħalma il-mument tal-konsagrazzjoni, il-kliem tal-konsagrazzjoni, int dak huwa mument issa fejn inti wara li inti stqarrejt nub tiegħek. Aħna xi kultant drajna m'hemmx posta. Waqt li qed jgħid l-attal indiema, tajjeb inti qed tagħti la soluzzjoni. Jiena nippreferi l-attal indiema tkun tlabta qabel, sqarrejt id-nubiet, u attent ħafna għat-talba tal-assoluzzjoni. Alla missilla jiena bil-mewt u min tajbnu għal-ħajja. Ħabbib mixtit id-dinja miegħu, sewwa fuqna l-ispirtu qaddis tiegħu, il-misteru tal-Knisja. Jaħfillek nubietek, jatik slim. U jien naħfillek nubietek fl-isem tal-missir u tal-iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Dik hija l-kelma tal-assoluzzjoni. U tajjeb li aħna f'dawk il-momenti qiegħed attent qed nirċievi u qed noss kull kelma m'għandix ċans noqgħod nispjega. Imma veru jaqawja li unet alla missir il-ħajja, mu missir it-tjieba. Bil-misteru tal-Knisja, jaħfillek nubietek u jagħtik is-żien. Bil-mewt u qawmin ta' ibnu, ara daqsxejn, biex lilek dak il-ħin qiegħed jaħfillek nubietek. Huwa mill-mument tal-mewt l-qawmin tiegħu. Xerred dem huwa li dak il-ħin huwa naħseb jiena taraf tara d-demm ta' Ġesù jinżel fuqek, jaħslek u jaħfillek nobietek. Jagħtik is-sliem. Ix-xalom dik il-paċi li tkun tlift. Jerġa' jtik il-ħajja minn ġdid. Importanti li intom tkunu tafu li s-saċerdot jgħid dan il-kliem għax hekk jieħu żball, tajjeb, il-battika ta' li tkun ħadd tkun għal xejn. U jien naħfillek nubietek, hekk jgħid, u Ġesù jaħfillek nubietek ma toġġ.
li minx għed nejda jien għed jgħida id-dekan tal-kongregazzjoni tal-fidi għala Sharon of Silo. U jien naħfillek nubietek fl-isem tal-missir u tal-imen u tal-Ispirtu Santu. Amen. Mbagħad tgħaddi għal penitenza. Ovvjament is-saċerdot mhux ħajdix penitenza, inti tista' mill-ġenerożità kbira tiegħek tista' żid xi ħaġa f'dik il-penitenza. L-aqwa ħaġa hija li inti l-ewwel qudisa li tisma' li tieħu sehem fiha tuffriha bħala tbattija għad-nubiet tiegħek. Fejn iħtlu aħna? Illum ħan nitkellem, ħan żid xi ħaġa oħra u nikkonkludiha. Iżżomx dan it-tagħlim għalik. Il-qrar naqas ħafna. Ħafna. U l-ftit li erru, ftit erru tajjeb. Qed tifhmu x'aħna ngħidu. Jiġifieri, il-grazzi li suppost inti tirċievi fis-sakrament tal-qrar m'aħniex qegħdin nirċifuhom. Jew ma nemmnux fihom għax jien ma nemmenx li għandi mmur għandi s-saċerdot, dik l-umiltà kollha ta' Ġesù fuq is-salib bata enormi. Mim xaħat li bata daqsek, daqskem bata ġesu. Mbagħad jien insiba diffiċ li biex numili għalil innifsi u mmur għand is-saċerdot. Għandkom responsabilità mhux għalikom. Għalmu lill-oħrajn li erru. Ħeġġu lill-oħrajn li erru. U ħa nitkellem oħra, akkumpanjaw lill-oħrajn erru. Int qajt ma' xi ħadd ilu ma jmur il-Knisja, ilu ma jqer snin sħaħ. Kemm nammerakom xogħod minnkom tagħmluha. Akkumpanjah. Mhix jiġifieri se qed ngħidlek akkumpanjah ħadd idħol mas-saċerdot jgħid id-nubiet tiegħu mhix qed ngħidlek hekk. Imma hija miegħu. Resqu lejn is-saċerdot. Ippreparah, għejdlu x'għandu jagħmel, għejdu kif għandu jitkellem, għejdu kif għandu jimmarka, tih l-eżami tal-kuxjenza, preparah. U resqu lejn is-saċerdot, qed ngħidilkom hekk mhux biex tresquli ħafna nies għal għandi, jien ġiġa qiegħed. Tajjeb, jiġifieri, di tistgħu tagħmluha mas-saċerdoti li għandna mal-grazzja tal-hekk inti tħares lejn pajjiżi oħrajn. Pariżi oħrajn għandu problema kbira pereżempju bil-qudies. Il-qudiesa tal-ħadd pereżempju. M'għandhomx qudies il-ħadd. Aħna m'għandniex dil-problema. M'għandniex dil-problema, ma nafx kemm il-qudies. Għandna f'Malta mijiet kull nhar ta' ħadd għandek iċ-choice. Għadhom saċerdoti. Mela tajjeb li inti ara saċerdoti akkumpanjawhom u ħudu nies l-oħrajn. Jekk tagħmel hekk, xi grazzi kbar tkun irċevejt. Xi grazzi kbar. Kbar, enormi. Jekk inti tressa lil xi ħadd għall-maħfra, għall-assoluzzjoni, għas-sagrament tal-qrar. Tista' tkun martek, jista' jkun ulietek, jista' jkun il-ġirien, jista' jkun xi ħadd li taħdem miegħu, jista' jkun in-neputijiet. Grazzi kbar. Imma għarfuhom il-qawwa, għarfuhom il-grazzi, għarfuhom il-ferħ. M'għandix ċans nitkellem xi grazzja kbira enormi li inti tista' tmur jinħelsulek u jinħafrulek nobietek. Ħafna mill-mart li għandna, ħafna mill-inkwiet li għandna, ħafna
mil-bisijiet u t-toqol u slalib tafu għalix għax madnix immorru in-erru u madnix in-erru kif suppost u l-grazzi edin nitelfuħam jiena f'daw l-erba tim l-intqajt maqom u rejtkom kif nistgħu ngħidu the utmost minn dan is-sagrament tal-rar. Ħuti ħani qafaw qed nabbikom bir-responsabilità. Iżda mhux dak kollu li rċevejtu għalikom imma xertuh. U inti u jien dejjem itgħallem aħjar kif għandek takkwista il-grazzji enormi li joħolġu fis-sakrament tal-qrar. Billi ma tbatbax ħafna, tuża l-erf, tuża l-melħ, l-aqal biex inti dak li għandek tgħidu, tgħidu u tgħidu tajjeb. Il-ħin huwa prezzjuż kemm tagħkom u kemm tas-saċerdot nużaw il-ħin tajjeb. Dak kien nixtaq ngħidilkom illum. Waslulek mulej it-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Omna Marija biex nossu nossu tas-sew is-sakrament tar-rikonċiljazzjoni tal-benedenza tal-qrar. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbierka inti fost in-nisa. Mbierek il-frott tal-ġuftijek ċessu. Għadissa Marijo Malla, t-lobalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Bil-wif għanamlu l-sqarija tal-fidi tal jena nemmen fala wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidhru dak li ma jidhrux f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibhem waħdin jitgħalla. Imnissel minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul nagħtu rogħda mal-missier u bejn sar kollox. Niżel mis-smewwi tal-ilna l-nedmin u għall-fidwa. Man irid jista' jinżel. Arku bdejħ. U għall-ġisem seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Vergni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' t-ponzu pilatu mejdu di fruħ. U fit-tillet jum għamim bele wiskom til-korba mqazza. U tal-essem uqijet fuq l-emmin tal-missir. U għandu jieġa jieġi bil-glorja biex jamel ħak minn ħajjin l-mejtin. U s-saltna tijom ma' jkollix t-min. U fil-Spiritu Santu mlej li għat il-ħajja li ġejm il-missir u mill-liben. Meqjum weġġa fl-imkien mal-missir u mal-liben. U li t-kellem fuq mi-profeti.
fil-Knisja waħda qadissa Kattolika Apostolika. Nisqalna Madija waħda l-maħfra ta' dnubijiet, nistallaq qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Naddu għall-offertorju minn irid jista' jagħti id-donazzjoni tiegħu li tmur għall-bżonnijiet ta' ċenaklu Ġesu jiena nafta. Tolbuħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġu bil-Alla l-Missier u li jista' kollox. Bil-ver ta' qalbna mulejn, nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Fiċċu kont tagħna nintolbuk il-grazzja li nqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq għas-salvazzjoni. Tat-tinja, bi Kristu sidna. Il-mulej ma'ku, nerfu qludna l-fu, nizuħaj il-mulej għal-latana, sewa bxeraq tassew mulej misil qadis, għal-lata dijem li tistakollax. Tajjeb u taġita salvazzjoni tana li dijem u kullum kien irroddu l-ek ħajr. Bit-takista ġisimna inti trażan fina drawit ħżiena. Tarfanna ruħna li nissama għawu fina drawit tajba u troddinna l-las tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sina. Biħi faru l-kobotijak l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu u dimak il-setat. Il-kol ferħana jfaru kismawiet ma' s-serafini u l-qawijiet tas-sama. Flimkima ta' xomil għani tolbuk it-tifir tagħna waqt li bil-qima. Intennawlek. Qaddis. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-Eżejt, is-smawiet u l-art mija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, mbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej.
انتي لا انت كل دوسية قد سالك نطلبوك دون لفرت بالباركة تالسبيت تك بيش سيرو علينا الجسم وتهم تسيد Meta kien sejjenata biex merrajħ ibati. Għal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-xib li tilaw bħal. Ħudu. Ukullu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi. Jenata. Ekku kol wara li klaħal għalċ, reġarat il-ħajr. Tali d-xib li tiju għal, hudu, u xorbu minn l-kol. Għax dan u għal-għalċ ta' temmi. Tal-bati ġdid li jibqal dejjem. Id-demi xere tal-ikum u għal-ħafna. Għal-maf. Għalli l-ebda qatra ta' temmek tinċtara ta' xejn. Dan il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana jien salvatur tad-dinja. Salib il-qamin tiegħek inti fdejtna. U għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qamin ta' Sidna Ġesu. Nofru lek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kanċi ta' salvazzjoni. Rodu lek ħaj tal-joġbok tal-qanawn u t-tjemek biex naħduk. Jitxu kontana nitolbu l-Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wejħed li jenna li naħdu sam il-ġisem u t-tjem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta ma' d-dinja kollha. U t-tqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Mal-Arċis Oftana ċars li s-Of Joseph li għetjienu ma' s-saċerdoti, ma' l-ministri tija kolla. Ftakar kol futna li raqdu bita ma' ta' għawmin. Ftakar f-mejtin kolla. Dakħallum u timek f-dawl ta' seb tijak. Xenna li nal-kol nitolbu kuwatina u koll l-wirt ta' għajja ta' dejjem. Flimkien ma' Marija l-veġnim għadzu ma' l-għomna. San Giuseppe la Rostach. San Paolo Messina, ma' addisin protetturi con la tana.
li jiexu fil-biberija tijak sa mil-bidu ta' d-dinja. Għamil li maħħom infaħruk un sabħuk ċesu Krist. Emnek. Bi Krist. Ma Krist. Fi Krist. Jina tal-ilek għalla missili tista kollax. Fl-imkiema l-Spiritu Sant. Kulġir u glorja. Għal-dejjem ta' dejjem. U fl-imkieni torbu t-talba. Li għallimna ġesu stess. Li bent Alla għal-salvazzjoni tagħna. Missilna li jinti f'ismawiet. Jitqaddes ismek. Tiġi sant natek. Kulli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum. Affrinna d-nobietna bħalma naffru minnu ħati għalina. La daħħanix fit-tiġrib. Iżda ħlisna minn tani. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull tani. Għatina fit-tieba u ħnina tijak il-paċi fiż-żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem id-nub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw. Ilgħinu u l-miċċija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. Tħares lejt nobietna. Iżda ħares lej l-fidi ta' knisja tiegħek. Ħadd jaslimu l-għaqda li inti trid fiha li tgħix u santa għaldejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-qawm u ossu il-paċi ta' Ġesu. Il-ġisem flimkien mad-dehem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikun isħun nisef għarabna bija għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf tal-la li tneħħidnu bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf tal-la tneħħidnu bit ta' dinja ħenna lina. Ħaruf tal-la tneħħidnu bit ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qalbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx ta' kundanna lija. Iżda fiħnina tiegħek tkun għalija ħansilu l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-la, danu għadak li neħidnu bijiet ta' t-tinja. U li ma jistolliġ tolta t-saqaf tijaj, stijt kelma wahda, rojt kene fej. U li ma jistolliġ tolta t-saqaf tijaj, stijt kelma wahda, rojt kene fej. U li ma jistolliġ tolta t-saqaf tijaj, stijt kelma wahda, rojt kene fej. Il-ġisem un-ġem ta' Kristu, iħalsuni għal-ħajja. Nużaw li spazju kollu, maħallu spazju vojt ħallin kunu nistgħu. Hekk nixxieħu il-Ġesu u jiena għax ikun hemm Ġesu. Ma noqgħodx niġġrilha u hemm ħafna drab. Imma nużaw l-ispazju tajjeb mill-ħajja li nistgħu. Sa
ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu s'ini, ilma tal-gusta ta' Kristu għasenni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu għanin ismani, bil-bjaki tijak għabini, tħalini għat ninferet mennek, mill-għadu għazin għarisni, fissijak ta' mew tisajjaħli, ġewahda għanek il-għani, xmalanġil għaddisin tijak, nfaħrek, għaldeja. San Michel Arcangelo, tu con la linea. Con l'inizio in una tana, con la presenza, la sista città, il razzo guardo, con la presenza, in che l'acqua fosse in testa, i battici. Jibda fl-axra u d-dieza fl-axra eżerġizzi imman baħt ħanamlu moment nasabħaj kun xisija fejn min rrid kun jista iċemplinna u ħajċemplinna biex nitolbu apposta għall-intenzjoni tijaw u dak li jina għna mkunu edin nitolbu u d-dim l-Eukaristija għalieħ għani pruvaw dan l-esperiment dan il-programm jekk naraw li kun hemm kooperazzjoni jista' jgħid il-każ li nibdew nagħmluh ta' spiss. Filgħaxija mbagħad nirrepetuh imma iċ-ċenaklu tinsewx li t-tlieta filgħaxija fis-seba' ikun fuq l-għolja tas-sanib biex hemmhekk isir ir-reċita ta' Rosario. Is-sibt Nejġaw nintaqaw għek għal għodisa ta' 7 u nofs u l-ħadd bħala għada nintaqaw fis 7 u kwart fil-Knisja ta' Taġbix. Nfarrukom u koll li għada l-ħadd fil-ħodu fis 7 u 20 inkunu għedin namlu program fuq il-radio 101 fis 7 u 20 sa' 8. Immedjatament l-għun nixtieq nikkonkludi anke dan il-momenti ta' talb. Qudisa tal-eżerċizzi sejna ma ftit momenti ta' adorazzjoni bit talba tal-Kurunelli, Karunella, tagħnina divina bej posta oħra nkollna messi bżajr, mbagħad fl-aħħar ħanati il-barka. Il-barka ħadkun tikkonsisti f'żewġ affarijiet min għandu xi affarijiet għad berik jew xi anke slalek ta' San Benedittu jiena nkun qiegħed. Niskonġra l-melħ u l-ilma kif ukoll anke inkun qiegħed
ta' San Benedizzo, umbaħt, fi dawk it-raqba, umbaħt jinkun għaddej bis-sagrament jinkun qed nitlob fuq kull persuna titilgħu eżattament bħalma tlajtu għad qarbin, nkun qiegħed nitlob fuq kull persuna bis-sagrament. Għandix għandhom ħafna ta' ma' dawk il-ftit sekondi nkun qed nitlob fuq kull persuna biex dak kollu li smajna f'din il-ġimgħa il-mulej jkun qiegħed jissiġillaħ bil-qawwa tal-barka tiegħu. Nitlob. Jaħtiċ li nifirħu ibni għaxħu kim mejjet u raġaħ kim metluf un stab nitob u għalanti d-dawal l-kol bnidem li jġi fil-dinja dawal l-lub ta' nafiddija ta' grazzja tijak biex dejjem nħobbuk ta' sew un zommu bla' jedaħ sibijietna f'dak biss li jixra u joġob li jinak bi Kristu sidna il-mulej ma'kom Baxu ras la naġifu l-barka talla u jberikum għala li jistakollax missir u li ben u li spiritu s-santu waru weixu fil-baċi ta' Kristu. Jesus, t'adoriamo.
O Gesù Eucaristia, con entre il fer, o lena, ta inte colla. Messir naliente visma wit, it adesismec tigis antnatec, e culi tritint che fissena eg da flart. Slimalik Maria, bi grazia mlia mulei meac, in berga inte foste nessa, in berga il frut tal giuftia Gesù. Jena nemmen falla wieħed il-missili jista kollox li ħalaq is-sema u l-art u b'Ġesu Kristu bnu wieħed sidna li kien inkonċebut mill-Ispiritu Santu twilet Marija Verġni bata tat il-ħaq ta' Ponzu Pilatu salbuħ miet u difnuħ niżel lill-limbu ma' t-tliet jum għamin belewiet tela fis-sema wieħed qiegħed in-naħa tal-emin tal-missili jista kollox minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fil-Xirka tal-Qaddisin, il-Maħfra tal-Nubiet, il-Qawma mill-Nubiet, ħajja tas-Milliċe. Amen. Il-Qum, umura t-Messiri, unajdlu, jina t-nibt, kontra s-sama, u kontra t-jad. Sire ten jena nuffrilek il-ġisem, il-tem, il-ruh, il-divinita, ta' jibnek il-aziz sidna Ġesu Kristu, il-battija d-nubitana u għal-dawk ta' dinja kolla. Fġiħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Fġiħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Fġiħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Fġiħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Uġiħ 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 il-passjoni ħaxxa tiegħu. Alla ħamp lid-dinja. Li tħallibnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ma jintelefx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baħadx il-libnu biex jikkundanna d-dinja imma biex jisalva. Mużika ċenaklu jipprepara biex jgħid it-tieni post.
dan ibni kien mejjed u reġaħab. Kien medluf u nstab. Jak tela xi dnub u għandi dubju, naqtalu rasu. Inqerru mas-saġadat. Itlob il-qalb f'dawn il-momenti. Ġesù f'dik it-tbatija ħaxxa tal-passjoni. Tinsalilek innifsek. U dulej li missieru titlob għalina, aħfrilhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Passione, mancia di. Passione, mancia di.
notte santa. Che manna nos molėtis, tau kai klimtas sacerdot. Iet varaik, u iet me vlokak. U jena nach fillek no bietek, flisem tal misir, u tal eben, u tal espiritu sant. Amen. Música. Għad li għed nisimaw il-mużika, daw kolla li għandhom xi affarijiet għad barik jistgħu jitilgħu quddiem bħal ma joqogħdu għad qarbin u sejjer jiena imbielek niskonġra l-melek u l-ilma u mbagħad imbielek. Dak kollu li intom għadkom. Mużika. Flisem tal-Missieru, tal-Ebenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. L-għajnuna tagħna f'isem il-Mulej. U mel ħulqien tagħna. Jiena niskonġrak balla l-ħaj, balla veru, balla qattiż. Balla li jorna inti tkun mixhuf lilma mill-Irżew il-Profeta. Għalli da jieġaju l-għawajat il-ħajja jiena niskunġra kalli s-sirmesta salvazzjoni l-dawk li jamnu. Sabiex iġġib s-saħħata ruħu tal-ġisem l-dawk kolla li jamnu użu minnek. U sabiex inti kull fejn tiġi mferrex biet u tkeċ, kull dera, kull ħażen, kull qerq u kull spiritu ħażin bil-kmand tiegħu li għad irid jiġi biex jiġi għudek għall-ħajjin u l-mejtin u lid-dinja bin-nar. Amen. U il-moħol intal, jiena niskunġrak fisem għall-Missi li jista' kollox. Fisem Ġesu Kristu ibnu sina bil-qawwa tal-Ispiritu Sant. Jiena niskunġrak għalli tkeċċi kull qawwa tal-għadu tqaċċat mill-eruq li ilu flimkien mal-anġli sina tiegħu. Bil-qawwa ta' sidna Ġesu Kristu li għad irid jiġi biex jiġġudik għall-ħajjin il-mejtin u lid-dinja bin-nar. Amen. Ejjew nitolbu. U għalla inti sawwart l-akbar misteri tiegħek fuq il-sustanza tal-ilma salvazzjoni tal-bniedem. Fehnina tiegħek isma tal-bna, ixħat il-qawwa tal-barka tiegħek f'dan l-element magħmul bosta purifikazzjonijiet. Ħalli dan il-ħolqien tiegħek ikun dak li jġib il-grazzja divina fil-qadi tal-misteri tiegħek. Sabiex kettx l-ispejti ħzina għalih il-Mart, ħalli dak kollu fidjar u bini ieħor tal-fidil li ġim rox tal-ilma. Jinħeles minn kull ħażen minn kull sara. Tħalli jibda nifsta marti u zifħalġi bil-mart li ma tibqa f'dawn il-postijiet. Għamil ix-xewqat tal-għadu Jisus warajna swaw fix-xejn. Għamil dak kollu li jedet is-sigur ta' u l-paċi ta' daw kollha li jgħixu hawn. Jaħrab minn trxix ta' dan l-ilma, ħalli s-saħħa niksbu meta nsejħu li sem qaddis tiegħek. Tibqa' sħiħa kontra kull attakk. Dan bi Kristu sidna.
għal-issir it-talita tal-melaħ u l-ilma. Muflisan tal-issir u tal-ebe tal-Ispiritu Sant. Amen. Il-mulij ma'kum. Iju nitolb. U għall-ħalli iqdem rebbieħ sultan għawi. Rebbieħ glorjus inti trażandak kollu li jħu noqna inti teleb l-kefrija tal-ħadu bil-qawwa tiegħek tirbaħlu. Bumilta u biżan itolbu lilek u mulej tħares li dan il-melħ u l-ilma inti stess ħloqt. Iddi fuqu bid-daw ta' tjubitek qatzu bin-nida ta' mħabtek. Ħalli meta nsejħu l-isem qaddis tiegħek kull fejn intrax dan l-ilma. Dan iwarrab kull attakk ta' rispieti ħżiena u jneħħid wewir ta' serve li nusu kull fejn inkunu għamel ninċievu l-Ispiritu qaddis. Aħna li qegħdin insejħu minna tiegħek dan bi Kristu sidna. Amen. Dawn kollha li għandhom it-berik tad-Domni ta' San Benedittu ħan berikhom bħalissa. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li għamel is-sema u l-art. In name the name of the God the Father Almighty. Who made heaven and earth, the sea and all that is in them, I exorcise these medals against the power and attacks of the evil one. May all who use these medals defiantly be blessed with health of soul and body in the name of the Father Almighty, of His Son Jesus Christ our Lord, and of the Holy Spirit, the Paraclete. And in the love of the same Lord Jesus Christ, who will come on the last day to judge the living and the dead. Amen. Let us pray. Almighty God, the boundless source of all good things, we humbly ask that through the intercession of Saint Benedict, thou pourest out thy blessings upon these medals. May those who use them devoutly and earnestly strive to perform good works be blessed by thee with health of soul and body, the grace of the holy death, and the remission of the temporary punishment due to sin. May they also, with the help of thy merciful love, resist the temptations of the evil one and strive to exercise true charity and justice towards all, so that one day they may appear sinless and holy in thy sight. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. Spirit, fill with your love.
Spirito Santo, vieni nel mio cuore, nel tuo amore, infiammalo. Għalla lifdan il-sagrament tal-ħġeb, għallitinna t-tifkira tal-passjoni tijak. Għatina nitolbuk l-inqimu l-misteru tal-ġisem u t-tem tijak. Ek l-inħossu fina bla eda, dak li repetinna l-fidwa tijak, li teħiċu s-salta, għal-dijem ta' dijem. Alleluia. Alleluia.
Alleluia. Alleluia.
Serem de rol, se mă omale. Bine a fai cata. Tu, Jesus, I surrender more again myself to thee. Edin niproponu l-pom għal-din il-ġemma liġeja. Għada sejrin nintaqaw taġbiex, imman bat. Biex nejdu għek, it-lieta intom sejrin tintaqaw maċċenaklu, għat-talba ta' Rosario, un-elġum nintaqaw is-sibt. X-edin niproponu l-kom. Biex fil-momenti fejn aħna nkunu edin natu il-qudies u l-eżerċizzi fil-axija. Intum tkunu edin tinterġedu, edin titolbu, edin titalmu, edin biex nejdu għek f'din il-ġimgħa ħalkolkom momenti fejn ħadd tinterġedu għal dik il-kelma li tkun qed tixxandar tagħmel il-ġid. Minnaħ l-oħra ħalkolkom ġimgħa biex nejdu kważi. Waħedkom, ħamistim, waħedkom, ossu daw il-momenti. Issa ġie il-moment tal-prova taħkom. Intom ma tiġux għalija, imma intom tmorru għal-ġesu. U l-ġesu tafu fejn jisibuħ, m'hemmx għalfejn jgħidilkom. U għalhekk, huwa moment fejn tieħdlu fikom infuskom, terġgħu tagħmlu l-eżami tal-kuxjenza. Tiħdu sen fil-sakrament taqrar u ti preparaw tajjeb għazmien li ġej mod partikolari għal il-ġimgħa mazza. Ħamis ix-xirka ġimgħa l-kbira, sibt il-għid. Għada nerġgħu nintaqgħu flimkien u mbagħad it-tlieta intom tintaqgħu maċ-ċenaklu. Imma tajjeb li tkunu qegħdin tagħtu dak is-support. Kollu għan metan in-għaltu fil-axija.
Fejri namlu dak l-esperiment tlieta fil-ħodu. Ovvjament, minn ma jkunx fuq ix-xogħol, kun ħaġa sabiħa, m'hemmx fejn ċemplutna intom, intom għandkom tal-biżejjed. Imma għadu l-ispazju lill-oħrajn biex ġablu. Jiena illum ħankun mixbur fl-imkien ma ċenaklu ġifieri m'iniex ħankellem lil-ħadd laqas kemm ma waħda ħanibqa' mixbur u hekk jogħġobkom. Jitolbu ħafna lina, x'għandna bżonn ħafna u ħafna talb. Ilmu lej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox. Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Rwejxu l-paċi ta' Kristu. Bil-kwiet. It-tlieta fil-ħodu fl-għaxra fuq UTV. Fil-għaxija fil-seba' maċċanaklu. Nistgħu noħolġu bil-kwiet xi mużika mal-lejn u morru għal-kwiet. Ħalluli ċċanaklu bil-kwiet.